Matul din is-sena il-gvern daħħal mediċini ġodda blaħlas fosthom għall-kundizzjonijiet tal-ġilda tal-fibromajalġa għall-immunità baxxa u għaċ-ċirkolazzjoni tad-demm madwar il-qalb. Madwar 9,000 pazjent ġdid inaqdu mal-lista ta' eluf ta' oħrajn li qed jieħdu il-mediċini blaħlas permezz tal-iskema tal-iżbiżjar tal-għażla tiegħek. Dan itwassal biex pazjenti qed jifrankaw eluf ta' euro fix-xahar. Apparti minn hekk iddaħlu servizzi ġodda fost oħrajn tad-diabete, tal-podjatrija u tal-ortopedija. Dan l-investiment wassal biex iżjed pazjenti jirċivu iżjed servizzi aktar qrib tagħhom. Matul din is-sena GSTs ukoll il-programm tar-Remote Patient Monitoring għall-pazjenti bid-diabete u issa dan qed ikopri l-etajiet mit-twelid sa 21 sena. Il-gvern kompla bil-programm tar-rinnovar taċ-ċentri tas-saħħa u l-bereġ madwar pajjiżna biex dawn isiru aktar aċċessibbli u adattati għaż-żminijiet tal-lum. Din is-sena ġie rrinnovat iċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira waqt li nfetħu bereġ fil-Ħamrun fit-Tilgħin u f'ħal Tarxien. Dwar il-kura tas-saħħa mentali, il-gvern beda s-servizz ta' Crisis Resolution and Home Treatment fid-dar tal-pazjent jew mill-isptar. Apparti minn hekk fl-Isptar Monte Karmeli għaddejjin ukoll diversi proġetti infrastrutturali u ta' rinnovazzjoni sabiex il-pazjenti jirċievu il-kura f'ambjent modern. F'sena mimlija bi sfidi bla preċedent minħabba il-gwerra fl-Ukrajna, il-gvern ħadem sabiex jiġi inċentivat ix-xogħol u biex il-familji Maltin igawdu minn kwalità ta' għajxin aħjar. Il-ħaddiema li l-paga bażika tagħhom ma taqbis l-20,000 euro fis-sena u li m'għandhomx pożizzjoni maniġerjali kellhom tnaqqis fit-taxxa u bdew jiġu intaxxati bil-15% fuq l-ewwel 10,000 euro dħul mis-sara. Mill-bidu ta' wissu ta' din is-sena iddaħlet fis-seħħ id-Direttiva Ewropea li tinkludi l-lif għall-missirijiet u l-liġijiet favur il-bilanċ bej ix-xogħol u l-ħajja privata. Barra minn hekk minn din is-sena il-ħaddiema li huma impjegati mal-kuntratturi li jipprovdu xogħol lis-settur pubbliku, il-gvern se jkun qed iħallasom doppju għas-sigħat tax-xogħol li jaħdmu fi ħdud. Apparti minn hekk għal sena oħra fil-budget kien hemm żieda fil-pensjonijiet. Fis-settur tal-anzjani minn din is-sena, il-benefiċċju tal-Care at Home ogħla għal 7,000 euro fis-sena. Dan huwa servizz fil-komunità maħsub biex ikun tajnuna għall-anzjani ħalli jkunu jistgħu jibqgħu jgħixu f'darhom għall itwal żmien possibbli. Minn din is-sena ukoll ir-rata massima ta' sussidju żdiedet b'1,000 euro fis-sena u minnu gawdew aktar minn 570 beneficjarju. Żdiedet ukoll ir-rata ta' sussidju tal-iskema Home Helper of Your Choice li telet għal 7 euro fis-sija. Dan l-inċentiv jgħin lill-anzjani li jażlu il-helper tagħhom. Din is-sena komplaw ukoll investimenti fir-residenza San Vincenz de Paul fosthom magna tal-ekstra ġdida għall-użu tal-anzjani u anke tnet tbinja li hija spiżerija u mħażen ġodda fejn jitqiegħdu il-mediċini l-ġodda.